Miguel, dan jilbat njawn għalix jina għandi fissazzjoni li meta noħroġ mill-bib tad-dar noqgħod ninkwita jekk tfejċ l-AC, jekk tfejċ il-fon, jekk tfejċ il-klimper, dak kollu li nkun xalt, nibda ninkwita ma tfejtux u għal il-home automated system tista' solvi li din il-problema, veru? Sew għalek dan jilu jisu għandu esperjenza tajba dan jilu kull. Di, il-problema mhux qiegħda għalik biss imma jinsertaw ħafna nies. Issa sistema ta' automation tista' tgħinek billi inti taċċessa l-affarijiet kollha li hemm qabda magħha minn fuq il-mobile. Jiġifieri, jekk għandek il-ħadida tal-mogħdija, għandek il-forn, għandek l-AC, id-dwal ukoll, daw kollha tista' tħaddimhom inti jew mid-dar jew anke barra mid-dar. Jiġifieri hekk qiegħda l-Italja, eżempju, tista' tħaddem kollox minn hemm. Apparti tħaddem, tista' tara wkoll. Jiġifieri jekk xi ħadd ikun hawn it-tfal jixalulek xi ħaġa, tkun taf ukoll. Li dik l-appliance xalet. Parti li din sistema tista' solvi li l-problema li ma noqgħodx ninkwita jekk tfejċ l-affarijiet għandha ħafna aktar vantaġġi. Tista' spjegalna ftit x'inhuma? Sewa tajt ma, apparti l-affarijiet li semmejna qabel bħalma tista' titfi l-ħadida tal-mogħdija jew ħallejt id-dawl mhix hawn. Nistgħu nitlu iktar fin-naħa ta' sigurtà. Għal eżempju, inti tkun ħa sifer u nistgħu nissimulaw id-dar skont il-ġurnata. Eżempju, tixħal id-dawl fil-għaxija, tiftaħ il-blinds, tixħal id-diski. Di issir ħalli inti n-nies jaħsbu li xorta hemm xi ħadd id-dar u ikunu qed jibżgħu biex imorru jisirqu xi ħaġa mid-dar. Jiġri dik tkun għedtejn min-naħa ta' sigurtà. Apparti minn hekk tista' ssir ukoll water leak detector jgħidula ħalli inti jekk eżempju parti mid-dar hemm l-ilma. Ej, is-sistema tista' tindika li isma' għandek leak id-dar u apparti minn hekk jekk inti ma tkunx qiegħda d-dar, is-sistema tista' talaqlek il-mejn tal-ilma. Ħalli inti jekk tnaqqas id-danni min-naħa tad-dar. U llum bi saħħat Miguel, sirna nafu l-home automated system tista' solvi l-problema tiegħi u ta' ħafna aktar.